Saħtek għal-qalb il-Partit Nazzjonalista. Għalhekk Gvern Nazzjonalista jibqa' impenjat li jibqa' jipprovdi l-aqwa servizz tas-saħħa b'xejn. Kien Gvern Nazzjonalista li biddel il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna mill-qiegħ u għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel dan għaliex jemmen li s-saħħa hija l-aktar ħaġa għażiża li għandek int u l-familja tiegħek. Dan qalu l-Prim Ministru u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waqt l-ewwel dialogu taħt it-tinda fuq il-Fosos tal-Furjana bħala parti mill-Festi tal-Indipendenza. Dialogu bit-tema PN Saħħa l-aqwa servizz għalik u għal uliedek. Kuljum il-Gvern jinvesti €1,000,000 biex int tgħix f'saħħtek qal il-Prim Ministru. Saħħtek għal qalb il-Partit Nazzjonalista, saħħtek għal qalbna. Iwieġeb mistoqsija diretta mill-ġurnalista tal-PBS Fiorella Paċ, il-Prim Ministru wieġeb li Gvern Nazzjonalista se jibqa' jipprovdi l-aqwa servizz tas-saħħa f'pajjiżna mingħajr ħlas. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jibqa' impenjat li jipprovdi l-aqwa sistemi ta' saħħa u jipprovdihom b'xejn. Matul id-dialogu ħadu sem numru ta' persuni oħrajn fosthom Jane Castillo li sentejn ilu rriżulta li kellha tumur fil-frixa. Wara li ġiet operata instab li kellha tumur ieħor fil-fwiet. Iżda l-makkinarju l-professjonisti Maltin waslu biex it-tumur li kellha Jane ġie maħruq u b'hekk Jane seta' tkompli bħajjitha. Il-Prim Ministru fil-waqt li faħħar u ringrazzja lil kull min jaħdem fis-settur tas-saħħa fakkar fiċ-ċertifikat sabiħ li l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tat lil Malta. Is-sistema tas-saħħa ta' Malta għandha tkun eżempju u mudell għal pajjiżi oħrajn. Girbi Lellu, l-istudent tal-mediċina, spjega kif sa minn età żgħira dejjem sab il-bibien miftuħin biex ikompli jistudja fil-karriera li dejjem xtaq dik ta' tabib. U faħħar ukoll il-makkinarju li hu sħabu qed jingħataw l-opportunità jistudjaw u jippratikaw fuqu fl-Isptar Mater Dei. Tkellmet ukoll Rosette Take li tieħu ħsieb Child Care Center li faħret l-investiment li sar fi spazji pubbliċi li minnhom qed igawdu tfal u l-familji Maltin. Illum f'pajjiżna l-Gvern joffri mediċini b'xejn li sa ftit ta' snin ilu biex wieħed joħodhom kien ikollu iħallas €100. Da minn barra li ġew salvati l-ħajja ta' mitmara li ġie interċettat fuqhom kanċer fis-sider qabel laħaq infirex f'partijiet oħra tal-ġisem. Settur li għamlet referenza lih Dr. Angel Farrugia, tabiba li tispjeċjalizza fil-kanċer tal-ġilda. Ifakret li se jibda programm ukoll ta' screening għal tumuri fil-Musrana l-Kbira. Joanna Lula Franco li kienet finalista fl-inizjattiva bi Prime Minister for a Day irrakkontat esperjenza dik tal-enoreksja li għaddiet minna fl-aħħar xhur. Irringrazzjat il-Gvern u l-Malta Community Chest Fund li se jfinanzjaw proġett ta' ċentru fl-Imtarfa li se persuni li jkunu qed ibatu minn eating disorders li se jiswa l-Gvern €1,000,000 kull sena. Il-Prim Ministru refera d-diskors ta' Joe de Bonogrek li aktar kmieni dan ix-xahar qal li l-festi tal-indipendenza huma festi tan-nazzjonalisti. Tweġiba tiegħi lil Joe de Bonogrek tafu x'inhi l-indipendenza hija l-festa tal-Maltin u l-Awċin kollha kemm huma. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru wassal messaġġ ta' kuraġġ lill-poplu Malti u Awċi. Jekk f'dal mal-temp wasanna saw, aħseb wara meta jkun b'nazzi, aħseb wara meta jkun b'nazzi. Matthew Bonnet għal Net News mill-Fosos tal-Furjana.